Is-servizz ta' kura fit-tul għall-anzjani se jibda jkun offrut f'Għawdex ukoll. Dan wara x-xiri ta' 10 sodod f'Villa San Lawrenz, dar li tilqa' l-anzjani f'Għawdex. Ħabbret dan is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Justin Caruana waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. F'Għawdex għall-ewwel darba introduċejna s-servizz għall-anzjani ta' long term care fejn pazjenti u residenti li jkunu qed jistennew biex jidħlu ġewwa dar tal-anzjani, is-Segretarjat Parlamentari ser ikun qed joffri din il-faċilità ġewwa dar privata bħalma hemm faċilitajiet ġewwa Malta. Caruana qalet li dan il-pass sar wara li l-Gvern xtara s-sodod bl-iskema tal-Public-Private Partnership. Fissret kif din hija miżura maħsuba biex tkun indirizzata il-problema ta' każi soċjali fl-Isptar ta' Għawdex. Dan peress li għal snin sħaħ kienet qed tiġi użata prattika ħażina biex jinżammu mistura waiting lists għal servizzi residenzjali. Prattika li waslet biex anzjani li kienu qed jitolbu servizzi residenzjali bdew jitpoġġew fl-iswali tal-isptar li repetutament kienu qed jikkawżaw iffullar. Il-President tal-Unjon tal-Infermiera u l-Qwiebel, Paul Paċ, spjega kif il-każi soċjali fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex qed jiżdiedu. Sfortunatament mis se tkun problema għaw soluzzjoni ta' darba, imma soluzzjoni temporanja li klir sar illum hemm bżonn jibqa' jsir għax wara kollox id-demografija turi anke Għawċija li l-problemi tal-anzjani wkoll din ġew Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari Caruana ħabbret ukoll li fi żmien li ġej mistennija jkomplu jiżdiedu s-servizzi għall-anzjani f'Għawdex hekk kif hemm nuqqas f'dan is-settur.